Ir-riforma proposta fil-ftuħ tal-ħwienet qed tintlaqa' tajjeb mis-sidin tan-negozju. Fost oħrajn id-dokument tad-diskussjoni jgħid li għandhom ikunu s-sidin tal-ħwienet li jażlu jiftħux fil-ħdud minflok ġurnata oħra. Filwaqt li mill-ħamis sas-sibt jistgħu jiftħu sal-10 ta' bil-lejl mingħajr il-ħtieġa ta' permessi speċjali. Il-kap eżekuttiv tal-GRTU, Abigail Bsajra Mamo, tajtek dwar dawn il-proposti. Naħseb hija riforma li tirrifletti l-bżonnijiet tal-lum il-ġurnata, li tagħti iktar indipendenza lill-businessmen u iktar discretion il-businessmen li huma jistgħu jiftħu skont kif jaħsbu li jaqbel għall-business tagħhom. Fuq kollox din hija riforma li kienet ilha mistennija. Bħala GRTU għamilna survey estensiv mal-membri tagħna li wera li 60% tal-membri jixtiequ ikollhom iktar flessibilità bil-mod kif jiftħu. Li ma kienux kuntenti daqshekk bis-sistema kif kienet u allura xtaqu li jaraw dan it-tibdil. Fost affarijiet oħra, negozji qegħdin jittamaw li permezz ta' din ir-riforma jikkompetu aħjar man negozji online. Internet element kbir minnu u ħabba l-konvenjenza li inti ħatmur tixtri skont fil-ħin li inti jkollok available. Issa jekk inti forsi tara dal-ħin il-ħanut li jiena kieku nixtri minn għandu jkun magħluq, ħammur fuq l-internet għax-xorta nista' nixtri. Minflok issa forsi dal-business ħajtara kieku l-klijenti tiegħi jixtru minn għandi dan il-ħin, ħankun nista' niftaħ ġifieri bħala competition tgħinu. Iżda kull bidla jaf tqajjem mistoqsijiet ġodda f'dan il-każ ħafna jistaqsu dwar id-drittijiet tal-ħaddiema. Aħna għadnilhom il-membri li fejnu id-dritt tal-ħaddiem li jitħallas doppju jew tripla skont is-settur tagħhom hekk irid jitħallas. Jiġifieri bl-ebda mod ma rridu li jkun hemm dan it-tip ta' abbuż.